L-għada li tħabbret il-mewt ta' George Agius, magħruf bħala George tal-Mużew, is-soċjetà tal-Mużew esprimit id-dieqa t-telfa tar-raġel twajjeb li sal-aħħar baqa' jferraħ lill-oħrajn. Wieħed mis-soċji li jismu wkoll George Agius u bħal George tal-Mużew li miet fl-età ta' 94 sena u mill-Birgu għalilna kif jaf l-annej tal-mulej sa minn xkunitu. Agius għalmana kif huwa kien jiltaqa' ma' George diversi drabi, hekk kif George tal-Mużew kien kooperatur tal-Mużew. Qal kif huwa jiftakar lil George tal-Mużew jaqbad tal-linja filgħodu jmur l-isptar sabiex jagħti kelma ta' faraġ lill-pazjenti fl-isptar. Il-mulej taħt talent, dat talent li qabbel il-kelma u l-ħlewwa li kellu u żaħ ħafna. Fil-fatt dal-aħħar anke meta kien is-saħħa tiegħu bdiet tonqoslu xorta waħda b'żewġ tibsaten kien imur kien jgħid li ħammur filgħodu l-outpatient għax hemmhekk ikun hemm ħafna nies u tista' tagħmel daqsxejn ġid. Is-soċju tal-Mużew George Agius qal kif George tal-Mużew kien jagħmillu kuraġġ tul ħajtu u semma mument fejn kien jiltaqa' ma' George. George li kien iħobb jagħmel ħafna kuraġġ għax kien jgħidli anke meta kont żagħżugħ kien jgħidli kun żagħżugħ orrajt u sod daqs ħajt. U anke meta beda jikber u beda forsi s-saħħa tonqos, bqajt nintaqa' miegħu l-Knisja u kien jimpressjonani l-mod ta' kif kien jitlob, kultant forsi ma kienx jinduna kien ikun qed jgħajjad xi ftit dak li kien qed jitlob ġo qalbu u kont nieħu pjaċir nisimgħu kont ngħid dar-raġel minn hawn iġib l-qawwa li jgħin daqs dawn. Fl-aħħar tal-intervista miegħu George Agius qaranna silta minn dak li kien jgħid George tal-Mużew. Kien jgħid iż-żmien ta' min jibża lieh għax itir aktar mir-rieħ. Ibża żmien taħlex fix-xejn u żaħ dejjem għall-mulej. Għall-mewt tkun ippreparat, aħseb issa u mhux imbagħad. Illum kienu bosta li selmu lil George tal-Mużew għaliex il-ferħ li ġab baqa' f'qalbna. Illum nistgħu nobstru biss kemm George tal-Mużew qed jannih ħdej dak li ħabtu l-ħajtu kollha, il-ħallieq.